Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta ġiet minn ta' quddiem net funur li ħadd ma jrid. Dan hekk kif il-European Cockpit Association poġġiet l-Air Malta fil-Hall of Shame. L-Air Malta ġiet deskritta bħala linja tal-ajru li ħadet vantaġġ mill-imxija tal-coronavirus biex tkeċċi l-bdoti tagħha u għalhekk kien ngħatat il-premju mill-European Cockpit Association fil-lista ta' stmerija li ppubblikat fuq is-sit tagħha. L-Assoċjazzjoni Ewropea ddeskrivit kif l-Air Malta offrit kumpens ta' 1200 euro fix-xahar lil-bdoti. Madankollu f'Ġunju diskussjoni sfaxxat fix-xejn bl-Air Malta tkeċċi 69 pilota uħud minnhom kienu ilhom jaħdmu mal-linja nazzjonali tal-ajru għal aktar minn 20 sena. Intant, it-tnejn wara nofsinhar bdiet tinstema' il-kawża fil-qorti li l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-ALPA fetħet kontra l-Air Malta. Permezz ta' kawża fil-qorti l-ALPA talbet biex qabel jitkompla r-rikors tkun rad dak li qalet l-Air Malta, xi ħaġa li l-imħallef Tony Abela talab li ssir u nfatti aktar tard matul il-jum kellu jgħaddi d-dokumenti mitluba. Min-naħa tagħha l-ALPA talbet ukoll li tingħata il-ħin biex tkun tista' tara u tevalwa dak li ntqal. Għalhekk il-qorti ddeċidiet li r-rikors ikun differit għal ġimgħa li ġej fil-11 ta' filgħodu fejn iż-żewġ naħat għandhom itellaw ix-xhieda tagħhom.